Wara snin twal ta' stennija l-knisja parrokjali taħalik il-kobsa tara xol ta' restawru tisbih fuq il-faċċata tagħha. Dan il-restawr ta' 100,000 euro huwa possibbli grazzi għall-fondi Ewropej u l-kooperazzjoni ta' diversi organizzazzjonijiet koppini. Il-kapillan taħalik il-kob Dum Martin Cardona huwa sodisfatt għaliex dan il-proġett ilu mixtieq mill-komunità koppina. Dal-proġett ifisser ħafna il għaliex meta inti tgħid il-Knisja hija xi ħaġa li qiegħda fil-qalb tan-nies. Issa meta tgħidilhom isma' din il-Knisja se tiġi restawrata, in-nies tant jieħdu pjaċir biha għax jgħidu dik li hija biex ngħidlek parti mid-dar tagħna li hija l-Knisja li nħobbuha kollha se jsir xi ħaġa tajba fija restawr fija. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif din il-Knisja hija parti mill-wirt kulturali ta' pajjiżna. U għadmirtana li binjiet bħal dawn jibqgħu preservati għal dawk li jiġu warajna. U jiffurmaw parti minn kullana ta' proġetti li għadna kif ħabbarna li l-kol flimkien se jkun qegħdin jiswew madwar 500,000 euro. Dawn il-proġetti kollha huma fuq binjiet ekklesjastiċi kif ukoll artefatti oħrajn fi knejjes u kollha huma maħsuba biex nagħtu il-restawr meħtieġ fuq dak li huwa l-artefatti u l-patrimonju kulturali.